L-eks Ministru Chris Cardona kien irreżenja fl-2020 wara li jismu semma fil-qorti brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Iżda fl-ħar sar magħruf li huwa jaħdem bħala konsulent mas-Segretarju Parlamentari Keith Azzopardi li qed jgħid li hu ħatar lil Cardona abbażi tal-abbiltajiet tiegħu fis-settur tal-ekonomija. Mistoqsim il-ġurnalisti jekk l-impjieg tiegħu hux relatat mal-possibilità li hu se jkun qed jikkandida ruħu fuq 8 distrett. Azzopardi qal li dan mhux il-każ, però fl-ebda ħin ma ċaħat li se jkun qed jikkontesta fuq dan id-distrett l-istess wieħed li kien joħroġ fuqu Chris Cardona. Mis-segretarju jgħid li hu jagħti ħafna importanza lis-settur tal-innovazzjoni u għalhekk ħatar lil Chris Cardona biex jgħinu f'dan is-settur. L-istess bħalma ħatar lill-eks Ministri Alex Xibirra Strigona u Carmenu Vella. Chris Cardona kien magħżul għas sempliċi raġuni huwa ex-ministru fejn jidħol il-qasam ekonomiku, jiena nagħti importanza qawwija fejn jidħol is-settur tar-riċerka u l-innovazzjoni brabta mal-qasam ekonomiku. U Chris Cardona kien ingaġġat qabel fil-fatt kien hemm it-tibdil fil-konfini elettorali. Bil-kuntratt li jingħata Chris Cardona se jkun qed jaħdem minimu ta' 10 sigħat u jitħallas 11,000 euro fis-sena, 20,000 oħra expertise allowance, 4,320 euro fi spejjeż għall-karozza u 1,600 euro communication allowance.